Għal Simon Busuttil il-proġetti li wettaq u qed iwettaq il-Gvern huma mertu tal-Partit Nazzjonalista. Għal dan f'Santa Luċija. Ħarsu lejn il-proġetti illi qegħdin isiru. Sibu, iva, proġett wieħed biss illi jagħmel il-Partit Laburista f'dawn is-sentej. Jiftaħ proġett wara l-ieħor imma għandhom xi ħaġa waħda biss komuni li huma kollha proġetti tal-Partit Nazzjonalista. Simon Busuttil tkellem dwar il-ħidma tal-Gvern fil-qasam tal-enerġija. Minkejja r-roħs fil-kontijiet tal-enerġija għall-familji u n-negozji, iż-żarmar ta' ċmieni u tat-tankijiet tal-heavy fuel oil fil-Marsa, it-tneħħija tal-impjant tal-gas fil-Qajjenza u l-inawgurazzjoni tal-interconnector li kellu jitlesta minn Gvern Nazzjonalista fl-2013, Simon Busuttil għalhekk. L-unika affarijiet li saru fil-qasam tal-enerġija saru grazzi mhux għall-Partit Laburista, saru grazzi għall-ħidma u l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista. Simon Busuttil irid li l-Partit Nazzjonalista jieħu l-mertu attivi tal-Power Station tal-Marsa, minkejja li dan m'għamlux f'aktar minn 2 deċenji. Din il-Power Station qed nitfiha grazzi għal proġetti li ħalla warajh il-Partit Nazzjonalista. Iddefenda l-Power Station tal-BWSC li għaliha Gvern Nazzjonalista għażel l-aktar żejt li niġġes fid-dinja. Il-Power Station l-aħħar waħda il-ġdida tal-BWSC f'Dellimara dik hija Power Station li nfetħet fl-aħħar tal-2012 grazzi għall-Partit Nazzjonalista. Taħt Gvern Nazzjonalista l-ekonomija kienet formalment daħlet f'riċessjoni, b'konsegwenza li l-Aġenziji ta' Kreditu Internazzjonali naqsu ir-rating tal-ekonomija ta' pajjiżna. Sentejn wara l-Aġenziji ta' Klassifikazzjoni Internazzjonali ta' Kreditu bħal Fitch, Standard & Poor's u riċentement DBRS ollew ir-rating tal-ekonomija Maltija. Għal Busuttil dan ukoll seħħ bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista. Għaliex inti sibt ekonomija b'saħħitha.